L-intrapriżi żaru medji huma mutur ekonomiku importanti f'pajjiżna u għalhekk irridu nkomplu nagħtuhom l-appoġġ kollu li għandhom bżonn sabiex ikomplu jinvestu. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg hekk kif it-tlieta filgħodu żar diversi mechanics, l-sprayers, panel beaters kif ukoll mastru daxxi fiż-żona industrijali tal-Imrieħel fejn wassal il-proposti tal-Partit Nazzjonalista għall-intrapriżi żaru medji. Matul din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ma' diversi ħaddiema li l-kol spjegawlu x-xogħol li jagħmlu hawnhekk jum wara l-ieħor, dan apparti li tkellmu wkoll fuq l-isfidi li jħabtu wiċċhom magħhom. Infatti ħafna mill-ħaddiema u s-sidien tkellmu fuq il-fatt li qed isibuha diffiċli biex isibu l-ħaddiema dan hekk kif ħaddiema li jagħmlu x-xogħol bl-idejn dejjem qed jonqsu. Dan apparti li kien hemm numru ta' ħaddiema oħra li esprimew ir-rabja tagħhom għal fatt li gvern laburista baqa' m'għamilx jitrakka meta sena wara l-oħra qed ikompli jwiegħed li dan il-proġett se jsir. Oħrajn ilmentaw ukoll li f'din iż-żona industrijali inbnew l-appartamenti matul is-snin li għaddew bil-konsegwenza li dawn il-ħaddiema mhux dejjem qed jitħallew jaħdmu b'mod liberu. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg semma li l-intrapriżi żaru medji huma mutur ekonomiku importanti f'pajjiżna u għalhekk iridu nindirizzaw il-ħtiġijiet tagħhom. Tkellimna magħhom fuq il-diversi proposti li ħriġna fosthom affarijiet tas-CV, fuq VAT, fuq anke rebates li qegħdin noħolqu anke kif ħanejnuhom biex dawn ikollhom opportunitajiet illi jsibu iktar ħaddiema x'illum waħda mill-ikbar sfidi tan-negozji żgħar hija proprju il-kwistjoni tal-workforce li dawn ma jkunux jistgħu bil-forsi jsibu ħaddiema. U għalhekk irridu naraw li dawn in-negozji żgħar li huma parti kruċjali mill-ekonomija Maltija għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-maġġoranza tal-negozji ġewwa Malta għadux huma SMEs, irridu naraw kif nagħtuhom l-appoġġ għaliex dawn huma mutur ekonomiku b'saħħtu ġewwa Malta u rridu naraw li jkomplu jaħdmu, jkomplu jinvestu aktar u jkomplu jħadmu u jdawru l-ekonomija Maltija. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Ivan Castillo, mill-kandidat għall elezzjoni ġenerali li jmiss Duncan Borg Majiet, kif ukoll mill-President tal-Forum SMEs tal-Partit Nazzjonalista Julian Gallia.